Fis-Santwarju Bażilika tal-Karmnu fil-Belt Valletta sibt filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lil Pawlu Kurmi, ir-re tal-Karnival, magħruf ma' kulħadd bħala l-Pampalun. Pawlu Kurmi twieled fit-12 ta' Diċembru tal-1930 fit-triq Marsa Mxed fil-Belt Valletta u kien l-iżgħar fost disa' aħwa. Huwa kien miżżewweġ u kellu żewġ tfal, Johnny u Carmen. Pawlu jibqa' mfakkar għal kontribut tiegħu fil-Karnival permezz tal-kompetizzjoni tas-sfin u anke l-kompetizzjoni tal-karrijiet. Bil-Pampalun jibqa' meqjus bħala ikona taċ-ċelebrazzjonijiet kollha marbuta mal-Karnival Malti, dejjem bitbissima fuq wiċċu u dejjem iferraħ lil dawk ta' madwaru. Għalkemm kellu ferm għal qalbu l-Karnival kien magħruf sew anke bħala plejer tal-futbol kif ukoll bħala mużiċist. Fi knisja ppakjata bin-nies il-Pirjol Patri Alex Scerri fakkar kif meta kien joħroġ il-Pampalun fi pjazza fi żmien il-Karnival wiċċ il-ġemma kien jixel. U dan juri kemm Pawlu kien maħbub minn kulħadd, hekk kif kien ikona Maltija u anke ikona Beltija. Saħaq li Pawlu l-Pampalun kien xempju tal-onestà u l-pożittività fejn ħajtu kienet mibnija fuq valuri vera. Valuri illi u tassew għex. Kif ħafna minnkom kif xedtu u kif ktibtu fuq il-medja soċjali rajtu fih. Intbaħtu li għandu. Il-valuri tal-onestà, per eżempju. Il-valur sabiħ tal-pożittività. U hawnhekk nixtieq inżid xi ħaġa oħra jien. Jekk Pawlu huwa ikona għal Malta u għal belt tagħna, Pawlu huwa ikona tal-pożittività. Patri Alex Scerri ringrazzja lil Pawlu li matul ħajtu kien ta' eżempju kbir għal kulħadd. Nirringrazzjaw Pampalun tal-eżempji kbar, sbieħ, tal-pożittività illi jurejt fil-ħajja tiegħek. Ejn lilna l-koll biex aħna wkoll inkunu nies pożittivi fil-ħajja tagħna, fid-dinja tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-familji tagħna fejn tant għandna inkwiet u diskwiet. Waqt iċ-ċelebrazzjoni spikka fost oħrajn id-daqq tal-vjolin illi twassal propju minn neputi ta' Pawlu George Kurmi l-Puse. Preżenti għall-aħħar tislima li ngħatat lil Pawlu Kurmi kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, membri mill-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, deputati nazzjonalisti, kif ukoll bosta qdiet u dilettanti tal-Karnival. Fit-tmiem il-quddies inqrat ittra minn neputi ta' Pawlu fejn fost oħrajn irringrazzjah għal mod kif kull fejn kien imur kien iferraħ lil kulħadd u għall valuri li sawwar ġewwa fihom. Ma naqax li mal-ħruġ tat-tabut mill-Knisja quddiem folla mill-isbaħ li nġabbret indaqqu linijiet tal-Karnival kif ukoll tat-tim tal-futbol tal-Belt Valletta li kienu ferm għal qalb Pawlu Kurmi. Marija Franca Lanza, Annet News.